Mistħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir irriżulta li One Radio huwa l-iktar stazzjon segwit mill-istazzjonijiet lokali kollha mit-2 sal-ħadd. Dan fil-waqt li One Television kellu t-tieni l-akbar udjenza medja fost il-ġimgħa. One Radio fl-aħħar xhur kellu żieda fil-ħin li s-semmija tiegħu u oħrajn ġodda segwew dan l-istazzjon. Fil-fatt One Radio kiseb 21% tas-semmija li jisimgħu ir-radju għall-aktar ħin. Fl-istess waqt, l-istazzjon li ġie fit-tieni post kiseb 14.3%, differenza ta' 6.7% favur One Radio. L-iktar 3 programmi ta' radju segwiti f'Malta huma Clinton One, ippreżentat minn Clint Bajada, Kartolina, ippreżentat minn Alfred Zammit, u l-programm ta' Ġrajiet Kurrenti Sibt il-Punt, ippreżentat minn Manuel Mikallef. Jien nixtieq nirringrazzja l-preżentaturi kollha u producers li jagħmlu ħilthom sabiex jagħmlu programmi interessanti u bla dubju ta' xejn issemmija li tant isegwu One Radio. One Radio jaqpa l-istazzjon għal ħafna informazzjoni, żidna wkoll programmi ta' mużika u ġrajiet kurrenti u allura in-nies tidher li qed tapprezza dan kollu. Intant l-istazzjon televiżiv One ukoll kellu riżultat pożittiv fl-istħarriġ, fejn klassifika fit-tieni post f'dik li għall-udjenza medja matul il-ġimgħa. Fost l-oħrajn jispikka l-programm Kalamita li rebaħ l-ikbar udjenza fil-ħinijiet ta' wara nofsinhar fost l-istazzjonijiet kollha. Fl-ewwel post kien hemm it-TVM bi 33% tal-udjenza, segwit minn One bi 17.7%. Net spiċċa fit-tielet post bi 11.4% tal-udjenza medja. Għaldaqstant One kien konfermat bħala l-aktar stazzjon privat u kummerċjali popolari mal-Maltin, b'udjenzi li jissuperaw bil-kbir dawk ta' Net Television. Iċ-Chairman Jason Mikallef fisem il-bord tad-diretturi, il-management u l-ħaddiema kollha tal-istazzjon One irringrazzja lis-segwaġġ ta' One għal-lealtà tagħhom.